Pajjiżna jeħtieġ li jimxi lil hemm il-populiżmu u timbena viżjoni fit-tul u għalhekk li matul din il-kampanja elettorali qed inħabbru proposti fl-interess tal-poplu kollu. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt laqgħa li kellu l-4:30 mal-Kamra tal-Kummerċ fejn spjega fid-dettall il-proposti kollha li ħabbar sissa il-Partit Nazzjonalista, proposti li jolqtu diversi setturi fosthom is-settur tas-saħħa, tal-enerġija, l-edukazzjoni u niċeċ ekonomiċi ġodda. Matul din il-laqgħa Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista fassal dawn il-proposti sabiex jindirizza l-isfidi tal-poplu fejn semma ir-roħs ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl, it-tneħħija tal-kirja tal-miter, kif ukoll li l-mediċini kollha tal-kanċer jingħataw b'xejn. Apparti minn hekk tkellem ukoll fuq il-proposti li ressa aktar kmieni matul il-jum propju l-investiment f'niċċa ekonomika ġdida fid-data, l-AI u in-new space. Alex Borg spjega li din il-proposta se toħloq servizzi ġodda f'pajjiżna. Min-naħa tagħha l-Kamra tal-Kummerċ qalet li n-negozji jinvestu ħafna fl-ekonomija ta' pajjiżna u joffru impjiegi ta' kwalità u ma spjegaw ukoll il-produttività u l-kompetittività iridu jibqgħu ċentrali fit-tfassil tal-politika. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li l-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista huma pożittivi b'numru ta' proposti għadhom iridu jiġu evalwati. Intant preżenti għal din il-laqa kien hemm il-kandidati Mark Antony Sammut, Graziella Gallia, Beppe Fenekadami, Jerome Caruana Cilja, Rebecca Borg, Joseph Grech u Ivan Castillo.